Fissem l-autorità ta' xandir niprezentaw dibattitu politiku li fih ser jihdu sem Dr. Michael Falzon u Dr. Deborah Scambri għal Partit Laburista u Dr. Simon Buzuttil u Edwin Vassallo għal Partit Nazjonalista. Niselmilkom u nil għal-xandira uħra minn sensiela li organizza l-autorità ta' xandir naturalment bitħejija għal-elezzjoni ġenerali ta' 10 marzu 2013. Il-lejla l-program jihu forma ta' dibattitu bi' suġġet mażul mill-partijt laborista suġġet fil-fat u malta ta' na' il-koll għanna zewċ kellima miż zewċ partiti. Għal-partit laburista għanna l-Dr. Michael Falson u l-Dr. Deborah Kembry fuq n tal l-lemin tijaj u fuq n-naħata xelluk tijaj għanna l-Dr. Simon Wuzutil u l-Sur Edwin Vassallo. Nibdew dan id-debattitu billi nisteden l-Dr. Michael Falson jgħamil l-ewel kontribut tijaw. Grazie, Ruth. Nis-selena mit-tespaturri kolla. L-ħabib tijaj, Simon u ovvjament il-ħabib u kollega parlamentari Edwin Vassallo. Malta ta' għana l Tlet kelmit il-li ma u sempliċi slogan il-li għaldin għal din l-elezzjoni. Malta ta' għana l u għappart integrali mill-ideal politiku ta' għana u għariflessjoni riflessjoni ta' l-modġdit, differenti u fuq kollox aħjar ta' kif nishtiqu il-li tibda s-siri politika f'pajizna u għal motta kif aħna fiħdan il-moviment laborista, inħarsu lejn il-Maltin u l-Awċin kolla kemmuma. huma. U xinur l-politiku taħħu? Uma min uma, ġejjien min fejn ġejjin. Malta ta' l -kool. jirrifletti il-karba tal-poplu Malti u sabiex Malta terġa verament s-sir tal-Maltin u l-Awċin kolla kemmuma. huma. Tirrifletti l-intenzjoni taħna bħala moviment il natu l-Malta l-ura l-poplu taħħa. ħattijħor tiħor jajgħat supervja il għawdex jawdex u għatijaw. ħattijħor ħat jajt il-l-ħamiz distret u għatijaw. Bidrit, aħna muxek. Dal-movement bumilta milta l-malta' ridua' tkun taħna l-koll. Minaj rebda' distinzjoni ta' xejn. Ja' liħdimna li għatu l-dawn l s Ja' lajta li ggwidat xprunat u buttat l-partit laburista sabiex minn partit politiku kbir kemm kien kbir. Illum sar xaħġa akbar. Illum dan il-partit sar moviment. Moviment illi fiħdanu ġalaqa <coughs> għadu għat u sejib għa jilqa nis ġodda. Nis ġejjin minn klassijiet soċjali differenti, minn backgrounds edukattivi differenti. Saħan sitra minn ideologiji politiċi differenti dan huwa l-mod ġdid ta' tmexxija illi għandu bżonn pajjiżna. Mod differenti ta' kif jitmexxa pajjiż, mod aktar apert, mod aktar trasparenti ta' kif ittieħdu d-deċiżjonijiet fuq kollox mhux magħluqin f'kamra imma bl-involviment ta' aktar nies. Ta' dawk in-nies l-aktar ill Il -daw illi huma direttament involuti. Il-dawk li huma bla xogħol. Ngħidulhom illi se nagħmlu minn kollox sa biex natu għam il-xol. Sen inċentivaw il-bżulija, sen katru l ġit Għalli ta' tkabbir ekonomiku. Ma kabbir ekonomiku differenza. Li jilħa il-kulħat u mux li l-ftit il-ljuma il-mazulin. Lil l-dawk li fil-prekarijat, il l ma fil-eluf, għet lulkom u għeda solenni. Sen tejbu il-kondizjonijiet ta' xol ta' kom. Lillawċin, impensiħ, għal xol faw stess. L-il-maltino lawċin ċinkolla, kemuma, zazax, xjuħ, et kom serviz ta' s-saxħa u fil-ħin. Kooperazzjoni sħiħa ma' privat ċartra l-pazzienti għalli kulħadd t jaf xinu madritti t u mux t-intelaq għal rieħek. Dan għal kuntlarju għal dak il-et jiproponi l-Partit Nazjonista il-lum paxbax et jiprofa jdaxħal il-ħlas għal-medicini l żgħażagħ u t-tfal tagħna ulkom futur aħjar. B'edukazzjoni aħjar, edukazzjoni aktar relevanti edukazzjoni li ma nkejlux fuq il-ġebel u l-konkos ta' skola ġdida fis-sena, għalkemm tajbin un nkompluhom. Imma edukazzjoni li titkejjel fuq ir-riżultati, fuq it-tnaqqis tal-litterizmu, fuq tejja aħjar għall-isfidi rridu tiffaċċjaw għadha pi tagħda f'ħajjitkom. U dan kollu bis-sem ta' dawk il huma l-aktar involuti. Fuq qudiemnet bis-sem tal-għaliema il llum intesew u twarbu. Inħarsu min-naħa l-oħra lejn is-slogan tal-Partit Nazzjonista: xogħol, saħħa u edukazzjoni. Minnu stess joħroġ il-falliment ta' kważi 25 sena ta' amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Ammissjoni ta' ċara ta' wedi ripetutament mjomula u ripetutament miksura bħal waiting list tal-operazzjonijiet. Malta ta' l-koll ti-rifletti rispet reċiproku li xuxi. ħatti uħar li jitajjar illi il-nazjonisti għamlu kburi u l-laburisti iġġaluktisti. ktistħi. ma' iċtħiċ li jgħataw malħbib tijaj, Simon u ma Edwin, biex niddiskutu ma esponenti tal-partit nazjonista. D Diki l politika tal birax tal-partit nazjonista. Il-politika ta' tribujiet memxak tal-posta f'dan il-pajis. Fuq kollox Il-messagġ tana uwa messagġ pozittif. Għattijhor jitajjar. il biza, jitkellem tu divizjonijiet. Tana uwa messaġġ ta' tama. Ta' fiduċja li l-poplu tana, illi jemmen, li faqda bejnietna, verament nġibu Malta tana l koll Grazzi, Dr. Falzon, għallewel intervent tijak. Naddissa għallewel kellim tal-Partit Nazzjonalista Nistieden l-sur Edwin Vassallo. Grazzi għani tolbuk il-permess, ma nafxie għkawx il-permess li nistanajt il Michael u Deborah naħseb Dawn tlet avokati u nħosni għattifimni pers li minnix avukat, għallura ma nkunx rrit nabbu za mil-ħbiberi, għax fl-ħar mill-ħar, ma' nafx fejnu tribujiet jġviri jenni naf li l-kollegi taħna, għal ma naf li Simon u ma nafx fl-ħar mill-ħar minn jaħseb li għahna ġajin minn xie tribu differenti, però minn kaj Jina smajt li l-Michael b'interess għandi riflessjoni x'nista' nagħmel. Ma perswadajtnejx, Michael. Ma perswadajtnejx meta kont qed taqra dak li ġejti preparat biex tgħidilna li verament temm min li Malta tagħna lkoll, naħseb huwa kliem ħadd ieħor pruvat inti, mama, il ma il-body language tiegħek ma naħsibx li perswadi li hija l-lingwaġġ naturali tiegħek. Naħseb li inti fil-silenzju fil ta' qalbek Naħseb taf li malta taħna l-koll. Ija għajta, finta, għimik, ingan, Li taf li warad disa tafrar. frar xisfu xi fi xħej. U għajd li fiex sa fada sarrafa da li għat għamis minuti dom t Għajd li t-kellem fuq kamħat ħa un-pjigi. Għajd li fħen t fuq rigward s-saxħa. I n-porta xis-sa Pero provajt ta' li fl-ħar mill ħar naħseb iġelug tħossok skomdu. Naħseb iġelug tħossok skomdu u koll. Ela lix malta ta' u na koll, naħseb il-lum tbiddel. Naħseb di l-lajta ija tal-bira ħtakum. Naħseb il-lum lajta -ja taħna -ta ta malta ta' u koll tbiddle malta ta' dawk li jaqblu maħna. Xanti kezem pju zajr. l-dan ir raġel Ta' mini, jekk malta iġ ta' u li jek kiex Malta ta' Malta ta' l ħafna nis uħrajna ġdarba kellek xamma li Malta mish ta' għana l-koll. taddejt ta' d mill-esperienza, ħna koll għanna l-bagalja ta'na, Koll għanna l-bagalja ta'na, Pero li kollu kujiet mill kollegi tijak li għajt. Eh, deputat meċċej, politik il-merder, sa' kienx sempliċi men bħalma jien jien deputat meċċeja minn numru ta' delegati fil-partit ta'ko. Dan il-persuna, meta tajru Joseph Muscat, point blank, ma tajjax li l-lubis, tajjaru kol il-rida, il-xewqa ta' numru uħrajn li votawlu. Malta ta' narkol? kol. Malta. Jina għandkom kull dritt li titkelmu fuq Malta ta' narkol, but you have to mean it. You don't mean it ma narax li huwa veru. Jina naħseb hija kontinwazzjoni ta' Malta l-ewwel qabel kollox. Konna smajnija Malta l-ewwel qabel kollox. Tiftakara inti konza jina konzer bħalek fi żmien min ta' hija kontinwazzjoni kontinuazzjoni kontinwazzjoni ta' dak li diġà kien jeżisti. Partit Soċjalista kontu, Partit Soċjalista għadkom u tibqgħu u għalix le. Dawn huma l-għażlit tagħkom għandkom tkunu gburin bihom. M'għandi l-ebda Pero mux tajdu li timbidlu, imbaħt ma' bidal xejn. Ija kampanja elettorali li jintum edin titkelmu mudwara maħsuba biex sa' jġrim nissa sa' dik il-ġurnata tal-elezzjoni. Pero maċċejn fuq xa' jġrim għara, jħna iddu nisima fuq xa' jġrim għara. Aħna, nonostante da' kollu, aħna partit politiku li u l-valuri ta' Aħna partit politiku li l-lumni ġi għonek gburi li na' għandi il-program elettorali ta' u mill-li nista' nara ġibtu il-program elettorali U għallura fuq dan irridu nitkellmu għax Malta tagħna lkoll irridu nsarfuwa. Aħna rridu intom tidu tajdunna fiex sa sarraf Malta tagħna lkoll. Aħna rridu nsarfuha għalha aħna x'aħna qabb fil kualita futur fis sot Aħna għalina mhux il-ġurnata tal-elezzjoni l-importanti x'sa jiġri wara. Intom għalikom il-ġurnata tal-elezzjoni l-ewwel. Aħna l-partit tal-valuri wkoll. Imbilli nitkellem dwar il-valuri tagħna. Ftit sekondi, Paġna disa, għalli minn ikuni tisegwini jista L-ispirazzjoni ta' l bniedem il-familja, l-liberta, l-responsabilta, s-solidarieta, l djalogu il-dialogu, il-fiduċa, direzzjoni, l-identita, pero fiex insarfuħum daw. Naħun insarfuħum fxol. Naħun iridu insarfuħum fil-politika li tpoġi l bniedem bħala ċentru U biex l bniedem naqduħ, dawk li għedin jarawna naqduħum u naħidu klim li jissarraf Xogħol, Targit ta' 25.000 impieg. 25.000 job danu l-impentana, danu l-patta l ta' ma dawk li għedin jismawna. Aħna san uħul uħulkom 25.000 impiek. Ma nistaqsi li l-ek Michael, nistaqsi l-Debora, għandkom il-ħin, kem sa tkunu għedin tuħul umpiegi. Servizz ta' s saxħa Servizz ta' s saxħa u għata kwalita bċejn. Inti jatċaħġa ta' servizz ta' s saxħa ta' jpuf ħin bċejn ma t Ni għafawnek. Proset, naħdu s Deborah Grazie ħafna. L-ewwel nett infakkar il-kollega illi Dr. Angelo Farrugia mhuwiex imkeċċim il-Partit Laburista, dejjem kien mill-quh fil-Partit Laburista u saħan sitra se kontesta l-elezzjoni. Infakru l-kollega wkoll għaliex midder għandu memorja naqra qasira fl-aħħar speech li għamel Dr. Franco De Bono. Dakinhar li waqal gvern meta qal lill-Prim Ministru li l-min ma jaqbilx miegħu jikkastigaħ u jiddekapitaħ jaqtalu rasu barra u hekk għamillu l-Prim Ministru Franco De Bono. Hekk għamillu lil Jeffrey Pulicino Orlando, għamel il Jasmine Dumuljet, għamel l il Hermin Schiavone, il Joel u l-ħafna oħrajn. Nies li jemnu fih u nies illi jemnu fil-Partit Nazzjonalista li kont nemmen fiħankijin. kien. jien. trabbejt nemmen li l-Partit Nazzjonalista iħaddan politika kif għaledwin mibnija madwar il-bnidem. Politika mibnija fuq il-ġustizja, fuq il-verita, fuq l-għaljanza u fuq il-demokrazija. Għara ma taħzbux il-li kienet ċaħġa faċ li għalija meta realizzajt il-li min kollu ma fadal xejn. l amministrazzjoni prezenti, il-ruħ tal-partijt nazjonalista, trasformata. Sal-punt il-li lanqas għadu jintaraf dan il-partijt. Issa, minn flok partijt mibni madwar il-bniedem, Il-Partit Nazjonalista jħaddan politika mibnija u mdawra maċertu nis, maċertu b'nedmin, sar partit ta' klika. Klikka li skontanke Franco Debono ija komposta minn ftit politiċi, negozzjanti gbar mażula u nis fil-medja. Imbat, jieġi l-Partit Nazjonalista jajem penika xil-Partit Laburista ija tiltaqa ma setturi differenti ta' soċeta fostom in negozzjanti Negozzjanti ġenwini li ridu jaraw kif ħajmexxu n f'dan il-pajis u kif ħammexxu fl-imkien dan il-pajis għal-ġitta kullħat. Ma l-istess negozzjanti l-li fuq kollox ehm, il-partit laburista għamil kongress, kienu em, deru ħatt, u ddim u għamlu talba wahda. Aħna marridu xpjeċiri, għal-għuna, aħna rridu li tħalluna naħdmu, għal ma xmada l-għvern ma nistawx naħdmu. Dispjaċir illi il partit Nazjonalista u l-Prim Ministru tilfu d-direzzjoni. Ma deret għat ċara daqsil ġurnata metan trepħet il-referendum u l-Prim -il Ministru id-deċida illi jivvota kontra il-poplu. Bil-kem tinteressom din il, il, il partit Nazjonalista, kienem nispero illi għanki ma tanċum dilettanti tal-politika illi uveġġatom ħafna. Daqsek jati valur li drittijiet ċivili, il-Prem-ministru tana. Iġġilidna għad dritt ċivili, iġġilidna fl-imkien, id liħ, dak-kienar anke me ta' kellna kampanja ta' biza bħalma jadassir il-lum. Il-poplu għaraf dak li prova jgħamil il-Prem-ministru, għaraf il-retorika, għaraf li dak li kien għetjajt mux minnu, ma taħx weden, għax ma kienx kredibli. Għahna votajna. Ivvota l-poplu kollu, ivvota biħġaru u rebaħ. U rebaħ kulħatt. Il-poplu taħmessa ċċar li l da dakjenar, taħmessa ċċar li rrit Malta li ija taħna l-koll, rrit li jġbet xabel wijħet, minna li kandi għal-biqawija, għandi għal-biqawija li l-poplu Malti jerġa' jġbet ħabel wieħed f'din l-elezzjoni. Għal-iċnaf li l-poplu għatċan għal-bidla f-direzzjoni xeba mill-arroganza, xeba mill-wedi miksura. Manni xalfejn uqdu nerġaw nir-repetu il-BWSC, l arrriva il Smart City u l oħrajn Il-wedi li għamil il-PN janqas jiswew il-karta li fuqa u ma miktubin. Jistaw mux jiġu b-manifesti elettorali il-partit nazjonalista. Kol jaf li l-Prim-Ministru kapaxi jitkellem, kol u un-istaw najdu lu prositt tadan. Kulħat jaf li jistaj kampanja elettorali mela le lem dubju, izda jistaj meċi l-pajis aħna għanna 5 biljon euro li ħafna minnu sar fi zmin dan il-gvern biħ prim-ministru. Pero l-poplu xin fit fittex fil-but ma jisibxen. In-nis li kienu jaqilawa tajje issa l-standard taħħom nizil. Nis jitkarbu għal-pjaċiri meta dawn suppost u madrittijiet. Unbati m-muri prim-ministru jajdilna kem għamlu għaffarijiet tajbin. Jina nemmen fil-poplu tana, ma nemmenx f'nofsu, u għalda ma tistax ma t affinità mal ma politika tal-partijt laburista li bija jgawdi kulħat u li permets taħħa ma l tkun verament san' l Ringrazzja l-Dr. Schembri u naddu issa għal-kellim juhor mill-Partit Nazjonalista Nistieden l-Dr. Simon Buzutil. Grazzi, n lek, l-kollega tija, n u kollin nis l-edin uh, isaguna minn dialum. l risposta ta' malajr l michael Falzon, Malta ta' nalkoll ija naqra antika di about time li ta' Malta ta' nalkol, Michael. Illum l-Europa ta' nalkol, mux Malta bis ta' nalkol. Aħna ilna il-li għamilna Malta ta' nalkol, tant li illum l-Europa ta' nalkol. U l-Europa ta' nalkol, Michael, Deborah, min kejja li l-parti ta'kom ħadem kem stinka kem biex ma nitħlux. Deborah, in jiddispeċini li inti mort ma l-parti t'la laburistan di simpatija gbira lek, u nammettija il-li nipreferi li kieku flok battu mort ġima għara referendum fuq il-divorzju, forsi ħsibta naqri ktar u uh, kont tiġi għanke ma partit tana. Għalix inti meta mort, insejt ħafna farijiet il-li jinnix infakrek il-partit nazjonalista u għal-partit ta' drittijiet ċivili u l akbar dritt ċivili ta' ulek meta ta' kħiċi ċittadinanza dinanza Ħaġa ħħġa il l-kap tal-partit tijak stess iġilet k felaħ biex ma jati l-akbar dritt ċivili, Debora, i li jinti kollok il xoll Dan il-gvern xolo 20.000 xol. U xoll xol u, mux għal nazjonalisti ta' Debora, mux għal ta' klikka, 20.000 posta xol, xol u għal kulħat. Mux għal ftit, Michael, mux għal mazulin, għal kulħat. 20.000 dawn l ħamesnin, 25.000 il-mira ta' fil ħamessnin il ġejjin Fil-saħħa, 45.000 operazzjoni il-sena il-li għaddit bis. Daw mux għal ftit ta, Deborah, dawn għal-ħafna. Għalwa daw mux dritt ċivili u kol, Debora, li jinti il l ewwel din insejtu, meta jinti mort ma l laburista, l-edukazzjoni i-gradwaw 20.000. 20.000 mux nazjonalist laburistu kol. U dan mux dritt ċivili u kol, Debora, li jinti insejtu u l-partijt nazjonalista ta' ulek l istudenti Deborah, taħt gvern nazjonalista jiċċelebraw fit-toroq. Taħt gvern laburista jiprotestaw fit-toroq. Inti taf, għax konti protestaw kol fit-toroq taħt gvern laburista. Nisa fil-dinja tax xol, tibin telef nisa illi ħarġu jahadmu fil-dinja tax fl fl axxar snin bis tant illi illum bejn leta ta' 20 u 30 sena il-numru ta' nisa Fid-dinja ta' xħolf Malta u ma' ola mil-medja Ewropea. Sfortunatamente, eh, nisa ta' etta' izietolia għanna il ma' il-medja tal unjoni Ewropea għanki għalix min għandu l-etatijaj u iktar u prodott ta' sistema edukattiva għanki tal-partit laburista u għadu etteħallas il-ħlas eh, ta' dik is sistema ħanajt konkretament x'qed niproponu aħna fuq ix-xogħol. L-ewwel miżura fil-programm elettorali tagħna. Meta tfittex ix-xogħol issibna għan-nies li qegħdin qiegħda mela ħloqna 20,000 posta ta' xogħol. Imma l-ewwel inkwiet tagħna jibqa' min għadu qed tfittex ix Dik serjeta, dik partit illi tassew jaħdem għal kulħadd. faċilitajiet ta' child care b'xejn ħloqna diġa sistema ta' childcare illum jiex bċejn, ħanamlu sistema ta' vouchers un-wessawa. Mux kif il-partijt laburista għal menu full-time biz, għal-nisa full-time, għal-nisa part-time, għal-nisa flexi-time, u għanki għal-nisa illi morru jistudjaw. Għanki mizuri għal-pensionanti biex jibqaw fil-dinja ta' xoll mizuri konkreti fil-program elettorali taħna billi natu inċentif lill-employers u inċentif lill-pensionanti infusom biex jibqaw minajr ma jitilfu il pensjoni U mizuri għad-dinja taħxol biex nejnu il-nis b-disabilita il-li jitħlu fil-dinja taħxol tini għad differenza. Li kiku għahna Debora smajna mil-kap tal-partit tijak mux fl-antik f l laħħar ħamesnin meta jent kondiġa membru tal-partit. Fl-ekonomija konna nikkupjaw ċipru -konna tana, u konna nitħlu strejt ġolħajt. Għandhom għat id doppju tħana, għandhom deficit id-dopju tħana u koll. Fuq il-politika barranija kien jirridikolana Iva Michael kien iġalna nistħu, għax fuq għaddafi, intkom stennejtu sa' min qatel biex un battajdu viva il-liberta fil-Libja. Dik miex il-mod kif s-sir il-politika, partit nazjonalista u dan gburri biddel dal-pajis minn pajis ta' t telet dinja għal-pajis ta' l d-dinja. Mela, emmek ġena fitmim l-owel round ta' dan id-dibattitu, smajna l-erba kellima kolla kemmuma, nibdaw issa niftħu it-tini round ta' dan id-dibattitu, għal dar boħra nerġa nistieden għal partijt laburista l-Dr. Michael Falzon. Jena, s-senevita mill-qat nindirizzar kollegi tijaj, għaxaħna l-politika ta' għana miex politika għal-politiċi, Ija politika n-nis, ija mibnija fuq n-nis. Politika tana eda wek. Ija politika mamula mill maltin tal-Maltin, għal-Maltin. Ija politika, kulħat hossu parti minna. Politika ma tħallix lok għal korruzzjoni. Illum, mill-lum, issa, waqt li għetni tkelmu, 88% tal-poplu Malti inkwitat bil-korruzzjoni f Forsi dan dritt ċivili tal-partit nazjonalista. ħat laħdda l-Prim-Ministru għal, fejt tħol, il-korruzzjoni memx kantunjeri. Jinn najt, iktar kien għet jiprofa jikkonvinċ li l-nifsu, mill li kellu fiduċja li se jikkonvinċ n nis Da għalu, fl-istess waqt, inni janna wieħed mill ikbar skandli jew allegat skandlu għallin kun korrettissimu li avukati ta' korruzzjoni f-pajizna. U jekk hemm żewġ affarijiet illi ċaħduh, daw forsi wkoll drittijiet ċivili, mid-dritt li l-poplu Malti jħossu parti hija l-korruzzjoni u l-burokrazija. Dritt li ta' il-Partit Nazjonalista taf Il illi tkun ftit parti mill-ftit ta' ġewwa mill kim sejħa oligarkija mill-klikka omnipotenti kliemhom. Mhux klimna, u tgawdi kemm tiflaħ minn fuq ħaddieħor. Jew tkun fuq barra il ċittadin komuni tittewweb, titkarrab u tittallab għal dak illi hu tiegħek Malta tagħna l t tfisser fejn gwida tkun il-gwida vera tkun in-meritokrazija. U għalek għanna kommitment ċar, għalek għet namlu kommitment ċari fejt idħol il-korruzzjoni, xaħġa laħattijħor ma miliex, jistie jitkellem kem Indahlu zmin qasir il-Whistleblowers Act. Il-liġi li mux bis għandat wassara l-kċif tal-korruzzjoni -tal imma ti-proteġi il-min jekxef, il-min kiexef il-korruzzjoni taħt għverniet nazjonisti, xħadu Inneħħu l-preskrizzjoni minn fuq il-korruzzjoni politika. Muxa għax għad taħseb il-liħlista, bħalma forsi hemm min qed jistenna wkoll illi jista' jiġri. Dak hu s-serħant għal moħħ illi għedt taw laħaddaħlu. l-finanzjament tal-partiti. Kelkom impitakhom stess lil drafti għalġi. ħallejtuħ jiddra biex tadduh bi-żmien. X'ġara? Ma ġara xejn. Aħna qed mela le, dik na'mlu nagħmluha mill-ewwel u nagħmluha biex ikollna demokrazija vera, mhux tal-karti. Għax faċ li t titkellem. għaw t Ma ninsewx ukoll, u ma li donnu il-korruzzjoni, saret partim il-istituzzjoni. Għalek għanna 88% barra jinkwitaw, ma korruzzjoni jataxħa u taxxa l-aktar inġusta, għax jataxħa jħallas għal-poplu, jħallas għal-ħafna imma jgawdua, jgawdua il-ftit. U dawk il-ftit, kullħat jaf minn barra, t affarijiet il-diskors kollu sabiħu firax, il-li smajnaw il-li gvern nazjonalista baqa ma xejn dwaru. Aħna tnajdu stil ġdijt ta' politika, stil ġdijt ta' tmeċtija, open government. Fejn bil-fors rritu kollu sistema ta' open government. U għalek mela le, sejtu fuq il-politika ta' Min maltin għal maltin, tal maltin Erba, erba proposti konkretu l ewwel mizura. Aktar aċċess li ċittadin għal informazzjoni għanka bil-medzi online, xfija għazin? Għalix għawd il-biza, mit trasparenza Marbuta ma di? Għidħak, għidħak, għandek kull-dritt. Edda fil-proposta. Nifacilita' u l l-użu social networks. Għall-ċittadin, veru nipromovu l-ideat tijaw, muħat aktar dirett. kull bwazz tal-ġiġi, sajmin, kull bwazz tal liġi. ma nix problema, appena jieġi propost. Għanna u kolum bat, fejn, irridu mela le, inkunu aktar korraġuzi. ċin il-problema? ċin il-problema illi natu li l-konsumaturi u li t-taxpayers id-dritt illi jaleġu xaħat, rapprezentant fuq il-bordijiet tal-korporazzjoniet statali mux ikonna kumitati illi jispiċaw un-baħt jijġri huma dawnu ma mizuri kuraġuzi dawnu ma mizuri li jistaw waslu għal-stijġdi ta' politika kif tit tagħmel malta ta' nalkun ta' ti xaħam ismit teuro fil-ġima bil-mohbi ta' saħan sitra minn wara dar il-backbenchers nazjonisti, anka ta' siħbi edwin, mi tagħmel malta ta' narkol? Billi d li l nifsek omnipotenti, billi t fi kin nifsek, un-bad xamiz ġimat elezzjoni t u t-iftakar fil-poplu. un tajdlu ta' idlu, issa rit niġi nisimek, ta' għax issa, forse xamiz uħra, nerġa nisraq il-vot. Tiki politika tal-passat. Politika il poplu mal xeba minna, sfortunatament, hija l-politika tal-Partit Nazjonalista. Biz dik hija l-politika, nasigurom il, <coughs> na il li dan il moviment huwa committed li huwa għafa. Mela, nir-ringrazzja li l-Dr. Michael Falzon, istidenissa l partit Nazjonalista, l-Sur Edwin Vassallo. Grazzi, grazzi mel-ġdit Michael ki nista nħalli l-ek biex t-kompli tajt. Fursi fxeħin tajt dak il-program elettorali. Il-għalix, il-għalix, domtu biex t hissa t-wilet jum u l-ma nistaw xnara. Pero ma min iġdaq sekkur kurjus pero... Mietja finti sammeċ franti kohra, mija fil-mija tal-poplu malti, jibża sa jiġri wara kiko ġozuf Muskat kallu jkun fil-gven. Mija fil-mija tal-poplu malti jibża sa jiġri mil-ħol in ta' xol Għax jent t-tkellem u fuq dak li li jiswa, xiet ma l nis għadek maċċejn u forsi għu t-tista t-tkellem debra. Għidunna, min dak li ktibtu, min dak li bil-pompa kolla, bit li xkollu l-lejla sadvaraw, bħala program elettorali. Kem taħzbu li jħeħtieċ li nħol u f-pajizna, biex min itjarana tjarana biex inna n-net sarħu biex izzazah t-tani għafu li Pero inkomplu. Il-għalix ħahna rridu nitkelmu veru għal politika n-nis, rridu morru veru mid-diskors għal-fatti, għajom morru mid-diskors għal-fatti. Ibdew nitkelmu mid-diskors għal-fatti. Għajan għajdu l-kom, għalix nitkelmu mid-diskors għal-fatti. Għajan għajdu għalix ħahna namlu politika għal-nis. il fil-leġizlatura li għaddiet kif għaddu kem għal-tajib siħbi sajmin, aħna ħloqna 20.000 impieg. Intom ma tridux temnu. Aħna għannan penna rġan għajdu l-kalder boħra għan sarraħ moħin minn għetjarana. Noħol 25.000 25 elf Aħna fit-turizmu san investu 215 il-miljon fos sabiex aktar linje tal-ajru jiju lajn Malta. Sabiex intajbu l-ħol inta fil-lokandi, fil ristorants fil-ħuienet u naraw li kunaw aktar turisti. Dawnu mawedit sabiex noħol u xol. قال الاندستريا سيجوا اللوكاتي 100 مليون اورو باش الفابريك في مالطا يبيع اكثر برا من مالطا ويدخلوا في سوق جده ويخلقوا اكثر بوستي الطشون سيستيما تتنقص تتشي الفابريكي ينبدلو اللي ينبدلوا في جراندز باش الكومباني اللي تجاي ينصابوا في مالطا ينفستوا في تكنولوجيا وباك بايزنا يبقى كومبتيتيف ويصحح الامبير معهم يزيدوا وهران جده باش ينخلقوا الشون سيجوا اللوكاتي فوندي الخل انت في البايو كامبس Għal xol, jobs, fi fir fi ricerka, għal zazax li għedin fl-Università, serħilom moħħom, zazax taħna li għedin fl-Università, għal s-sidin negozji zar. Il-Partit Nazjonalista jtjiproponi skemi tat istattaxi, metta meta investu u n-impjagaw aktar ħaddima. Ejjew nitkelmu fuq x-jiswa u kol, u fuq xisġnuma inkwetati, il-mija fil-mija tal-poplu tagħna barra minn tribujiet maltin, għawċin, nazjonalisti u laburisti. انت متسميت الكلمة صحة تكلمت طيب سالفستة صحة طيب وفي الحين الكلمة بشيء اي دوناش فيه مكتوب اي دوناش في مكتوب ستكون بشيء ملايين انكويت اوف عشان بارا من اتين انكويت لكم فوق شيش فتش فتش حتار عشان مكتوب عشان ما تفش عشان نحسب انت بحال جلوفة الروجة كان هذاك منتش مضحف دون القن في الدسكوسيونية تلكنا مش Intom bħala ġlu farruġa ta' kolla in the line of fire, pero ma jimportax. Malta mux ta' għanalkol, malta ta' dak li jaqblu maħna, ejja nkomplu. Ejn nitkelmu fuq il-saxħa. Il-saxħa fin 96 u kolla l-fretzal kiqqa li sa' tibqa şey, bxej. U bxejn baqat, il-għalix zewċ deputati dak izmin kienu ministri li jobbrin brinkatu l-ministru, li kien ministru tal-finanzi. U ma jkil farruġa l-ministru ta' saxħa l-lum deputati u xedon ministers maħkom ta' malta ta' għanalkol, tal-bira u tal-lum. Sawa, dawn il-bdil famus li kienu u kol daħlu ta' u daħlu pizziet biex il-saxħa ma tibqax bxej. Illum xaħat li għadu forsi t ġdejt. pero fl fil-istoria tal-pajis u għarrenomat. Edward ċikluna u kol kiteb kemmil darba kontra s saxħa li ma tistax tibqa bxej, jek juġobko. Għassirħu l-ummoħu li dan il-poplu, mux l-lum bil-kidba, tajdu l-bxej u għada jiritaħallas għax issa għagħu jidun kunu ċerti. Aħna nistaw nafdawkom biex għan kadak li tikbu veru tuqet u -uh, għallura u għu importanti. Dini għal mistoqsija għaj. Intu, il-poplu malti għandu dritt għax 100% ed-dini jibżaw xsa jġri. Il-servis ta' s-saxħa jibqa' bxej, Il-servis ta' s-saxħa mux kif tuħedu hintu. Bli ma garanzija li tistaw ta' tu li verri jibqa bxej. Aħna għanna l-garanzija li jekna jidu sa' nuħol 25.000 pjek ta' xor, il-garanzija għax fl l-ħamisnin, l-uqniju. Aħna li n il-proposti ta'na nista' għan wet il-passat ta'na u għal-garanzija ta'na l-futu. Aħna għat ta'niju, maħna l-bagalja ta'na, ma nix nitkellem partit perfett, imman barra ħatma ma jistajajt li f-Malta ma uċxol, taħt il-problema ta' Grazie Grazzi, Sur Vassallo, naddis għal-kelli moħra tal partit laburista Dr. Deborah Shkembrik. Grazie Nerġa, naħseb il-ħabib tija jawnek għandu memoria asira. Għaxin fakru fuq laffariet li għadu kif qal issa li l-sihbi Michael, għal Franco Debono fil-budget speech. Għal ħadd mil-gvern ma kellimni jew konsultani Dwar il-budget, il-grupp parlamentari ġew informati biss lejla til-qari tal-budget fl ta' informazzjoni u wara li ġew informati l-imsihba soċjali. Naħseb li tal-partijt nazjonalista, siħbi għati provajtiħ l-partijt laburista. Ma naqbirxu ukoll kol mal-100 fil-100 dawn in-nies ma l-mija fil-mija dawn il-niz mija fil-mija edin jibżaw għal-metajitla ġewżef muskat u l-partijt laburista fil-gvern jien wahda mill persuni illi ser nivvota f'din l-elezzjoni. U minnix edha nibza. Jina naħseb illi siħbi edwin. Et jirġa jivvinta figuru ħra, ma l-ħafna figuri illi jivvinta u biex jimpressjonaw l-nis. Mela naraw naqra kem jena ċittadina u talima pajis jena ċittadina. Jena ċittadina Ewropea U jena l-Ewropa ivvota Italija. Allura xini il-problema? Ivvota Italija u jena ċittadina Ewropea ma l d imma laqas iċi sorprisa. Ma jiena maraw kol u jiena nħossi li dritt kbar gbar ċivili li għandi u li nista' vota. Vot li kinta ju li l-partijt laborista. U li ma kienu jajidur na dwaru me konna fil partit nazjonalista għax ma kienx jaqbel li nkunu inkunu fuħ. mara om avokata l-lima li ħafna k però ma konċin nkun nista naħdem li kieku ma kelli xajnuna u sapport bim il-familjari tijaj għalix bħalma maqal Simon, għaw ħafna nisa tal-etati għaj over 30 illi ma jisibux konfort fi s-situazzjoni li edha issa ta' Child Care Centers. Ok, fair enough. Issa, iridu Child Care Centers bċej. Aħna, idin niproponu li kunem Child Care Centers b'xej, imma ma niqfux Child Care Centers bċej tisħiħ fi s-servizzi li jina taw permit tal klub 3 to 16, ikompli s E, l-iskema tal-flexi-time, tal-job sharing, tal-compressed week, reduced hours u teleworking, biex aħna naħdmu ma', ma bilanx, nisa taħna sabiex muġbis si kollu ma' aktar xoħl, imma jħol u aktar xoħl, sabiex anki s-sistema tal pensjonijiet itkun aħjar. Jiena naħseb u nemmen li ma' jistaqatti kollok progress jekk ma' jkollokx bilanċ U għallura fil-politika tal-partit laburista naħol u bilanċ bejn l-rġilu n-nisa bejn bejn nies li huma ta' orientazzjoni sessuali differenti bejn membri ta' soċjetà kollha u nilqawhom fi Jena Jiena toġobni ħafna il-politika tal-Partit Laburista bħalissa, bħalissa qiegħda fih u bħalissa nemmen fih, iktar mill dik tal-Partit Nazzjonalista għaliex xija kampanja u politika ta' għaqda xi ħaġa li nemmen fiha ħafna. Għanda messaġġ ta' għaqda nazzjonali għanda messaċ illi mux importanti minn fejġej, importanti fejġejir, mux importanti minn kien nuk, mux importanti x politiku kont timmi ta' fieħ il-birax. Il-partijt laburista din il-filosofija jgħat jiexħa u jien ċeda ta' dan. Frotta din il-politika, Joseph Muscat tħabat waqt il-kampanja ta' divorzju għanna drittijiet l-lumumma evejli belalina, pa' dritt ta' divorzju u frott ta' din il-politika il-partijt laburista u għamin ta' uddim fi għal drittijiet ċivili uħra. Drittijiet il-25 sena ta' għad-għvern nazjonalista marajni jomx. Haikol non joni ċuvili bejnet kopjiet tal l-istessess, mux wahda fit u wahda ta' parsi, wahda ta' vera bi drittijiet il-li l-lum ma jesistux. Għanna drittijiet eh, proposti għal persuni homoseswali u transgender għanna liġi ta' koabitazzjoni xirqa għal dawk li jazlu li ma jizzewġuċ. U tisħiħ ta' liġi eżistenti li mumiex edin jitħadnu kif suppost bħal fejna ħna inżemmu l-ugwaljanza. Il-partit laburista dejjem stink progress u għall l-inkluzjoni soċjali u għandu storja li tixeddan, forsi mux dejjem konna naqblu fuq il-metodi, imma li storja li tmur lilin l meninijiet jaqbel U dan, kommess li kompli jamlu biħġaru l-Partit Laburista, għalli xirit li Malta tkun anki tal-minoranzi. Malta tal-vulnerabli, Malta tal tfal Malta daw, ta' dawk li għandhom inqas eh, minn uħrajn. Bil-filosofija tal-Partit Laburista, ma tistax tħossok k bil-politika -bil tal-Partit Laburista, fil ta' marzu se sejkunem, jekk kolna il-mandat, bidla fil-direzzjoni, bidla meħtieġa ħafna bidla li għanna bżon biex namluwa il-vot ta'na l-koll. Ringrazzja l-Dr. Schembri, nistida l-Dr. Simon Buzottile. Grazzi. Dritti ċivili, l akbar dritt ċivili li għandek ta' uleg għver nazjonalista. meta metta vvutajna biex nidħlu fl-Unjoni Ewropeja min kejja li l-kap tal-partit Deborah, ħadem kem felaħ, spalla ma spalla ma għal biex biex nipqawara. Naturalment, xar wara un bat il-li tħalna, għabess minnaħal u sapruħu membru tal-Parlament Ewropew. Xironija hu, il-li kien grazzi għalina il-li sar membru tal-Parlament Ewropew, grazzi għalina il-li sar u kap tal-Partit Laburista. Daku, l-akbar dritt ċivili li liħat Mell-inti, ma tħossokx komda fil-Partittana illi ta' l-akbar font ta' drittijiet ċivili f'dawn l-aħħar 10 snin. U tħossok komda ma' Joseph Muscat li ħadem kemm biex ma jkollokx il-passaport li lilek itik l-istess drittijiet F-seba u xrin pajis differenti, kif tista tħossok komdu? Bi' prim-ministru illi ħadem biex nibqaw mar barra fl-Unjoni Ewropea, prim-ministru ta' pajis fl-Unjoni Ewropea. Franco De Bono. Insalim l minnaw, il-Franco Debono, dispieċini fuq dak il-li ġara, Franco Debono, De pero Franco Debono i vota kontra l-web tal-partit. U allura Franco Debono, il-deċizjoni ta'na kienet, illi ma' jkunx kandidat. M'maġ differenza. Ma' minni luxek ta' ħna Deborah. Ma' minni din laqda kem musabih il-partit la tal ta' laqda il-li ertajtint. Ima għal izjed gravi minnek, għal izjed gravi minnek, għana xqal. Għal il-partit la il-lum uwa viċin u tal kontratturi. U għalluna seħibna Michael Falzon, għet fuq il-korruzzjoni. Għet jinkwita fuq il-korruzzjoni li jistajkunem l eks deputat meċċej taqom. Michael, U l-korruzzjoni, inti taħseb li nsanitla il-karriera tiegħi fl-Europa biex nġi għawek u nħala għajnejja għal-korruzzjoni illi skontint il, il partit nazjonalista Jala għajnej għalija forsi inti taħseb hekk dwari jien m'għandix dubju illi n-nies li qegħdin jarawna ma jaħsbux hekk dwari jien minix qiegħed fil-politika biex nagħlaq għajnejja l-korruzzjoni u l-partit tiegħi ma jalaqx għajnejh korruzzjoni Kull darba illi kien hemm każijiet ta' korruzzjoni dritt għal il l-pulizija ħadu il passi min kien jixraqlu jeħel weħel fil-qrati. Dik hija s u mux fuq il-korruzzjoni biex tħammeċ tiġi fl-attivitajiet politiċi, fil-mass meetings u fil-dibattiti tal-autorita tax-xandir il-program elettorali. Partit laburista għadni ma rajtux il-program tijaw għalix sissa kemmet nir-rekord jaw bira ħareġ l-edijat tijaw fuq għawdex. Jien rajt mill-press release tal-partit laburista sess wieħed u 20 proposta. Seba minnom ikkupjati min tana erba minnom diġa għet jisiru, dawk diġa għaziet minn nofs tal-proposti fuq għawdex. Un batem moħrajn illi għadhom se jieżaminaw, jekk jitla l-Partit Laburista, edwin se li s-sirek, se li s-sirek, se jistudja u jeżamina, meta tasar memxen. Għana jidilkom meta tasar u kif s-siba s-sustanza. F'dan il-programm elettorali fuq it-taxxi, aħna edin najdu it taxxa tal-Income Tax min 35% innaqsu għal 25% fuq medda ta' 3 snin. Tħiġadħal nija fil-Budget di, sfortunatamente il-Partit Laburista i vota ja. it taxxa fuq il-propieta, il-propieta li jintant kontħaddim tal-ja, tħaddiħa b'donazzjoni jowar għal-mewt li t tiegħek tijak min għajr ma tħallas aktar taxxi. Immedjatament dis sena fuq id-dar fejtu otint, aktar tart ma tull il-ħamestnini li ġejn fuq kull-propieta tijak saħħa. Priorita se namlu fuq kura primarja. Għamilna fdan l-ħar snin priorita fuq Mater illi minni kollu bżon dak l-isptar state of the art jien edha minnu eh, u jgħdan niproduċu aħna 45.000 operazzjoni fissana dawk kolla nis, dawk mu numri, dawk kolla nis, Deborah. Ima se namlu ċentru ta' riabilitazzjoni, u dina l-qalbi ħafna ġlida kbira kontra id diabete 10 fil-mija ta' n-nis li għedin jarawna ibatu jow jafu li l-min ibati bid-diabete. Ibatu bid-diabete. Irridu namlu. Pala l-abza ta' kvalita' li jmiss pajizna pala ċentru eh, ta' eccellenza fil-diabete. Tiki s sustanza, Michael, mux ċarter għal pazzienti ċarter għal pazjenti għan għamilna ċar nilu. Ima għara ċarter irriti ġiċxol, Rritiġi sustanza u dik hija sustanza aktar minn 1300 mediċina b'xejn. Aktar minn 120.000 persuna jieħdu l-mediċina b'xejn, aktar minn 45.000 persuna b'operazzjoni b'xejn fi sbtar ta' kwalità. Nirringrazzjak, Dr. Buzurtil, bħek fit-tmim it-tini round. Nibdaw issa l round ta' dan id-dibattitu għal-Partit Nazjonalista Nerġanisti den l-Sur Edwin Vassallo għadni nistenna it-wagġibiet. Ta' mistoqsijiet li muxin et nistaqsi, imma l-poplu għem barra et jistaqsi. Min dak li jintom ktibtu? Min dak li jintom satwedu l-poplu li sat għamlu min armantkom l-ebda garanzija li kapaċi ta' Ma jimportanċ. Kem għem ħtijġa li toħol unpijgi f'pajjiżna pajizna sabiex ikonna ekonomija sustenibli? Taħt il-partit jekk jekkikorkom tkunu fil-gvern, f'dimmal taħna l Malt, il-maltin tana saj kunu edin aħalsu għal-servizzi tas saxħa Fl-edukazzjoni, xsat kunu edin tamlu biex inkunu ċerti li ħajkunna poplu li kapaċi insibuħ għal-ħol-in t Aħna għanna l-proposti tana, jint kellem t-fuqom, saj kellem ma jistaxi li tibqaw tiġu għaw intom dibattitu għara dibattitu bla dibattitu? Hela li intom ta' min jinduna mit telespettaturi il-ħi kollu skomdi jatukum x-taqraw u taqraw. Jatukum x-tajdu laqqa l-kom infuskom kif tridu l-poplu ta'na en barra jafdakum. Intom tiġu mistoqsija, mistoqsijiet u ma tuħġbux. Il-kaptakum jiġi mitlu pli għal-debattitu u ma jafdax li l n-nifsu. Intom mintum Intom fdati intom edin partit tal-straight jackets. Veru, مش مالتا تانا الكل تانا مالتا تامينيا بالمانا بيز هم مروا فوق الاسم تاع لو إلا ليش الى اللي شلهم جايين باش نتكلموا فوق مالتا تانا لا تكلمتوا فوق شول اش فوق الهول انت ما تكلمتوا فوق شي فوق لا فاريت لو ما ستراتي اما فلاحا من لاحر الهول انت الشول ما تكلمتوا شي فوق الصحه ما تو شي اي نتكلموا فوق لو فورس فورسي شدار شي دار تافيرا تاكم فينوم Aħna narġanajt bil-ftaħir kollu. Malta taħna l-koll taħt il-partit nazjonalista mish accomplished. Illa lix kif għal-sajmin nazjonalisti u laburisti. Aħna nħol olimpigi għal kolħat. Malta laqwa fl-Europa mish accomplished taħt dan il-gvern. Illa lix. Illa il-lum malta Aħna għanna l-għola ammont taħad jaħdmu full-time 153,000. That's mission accomplished. Grazzi lil dan il-gvern li f-pajiz l inqas l ta' taqat minn fost il-pajiz tal unjoni Ewropeja, Malta tiġa i Malta laqwa f'l-Ewropa. europa Tiġa l-est. Ejja musa il-ħol-in ta' aħjar edukazzjoni. Edukazzjoni li s-sostni il-ħol-in ta' xol. Għalli għahna jkonna studenti li kapaċi jisibu xol ta' xob u xol aħjar ta' kuali ta' aħjar u għallu biktar flus fil-bot. U għahud u s-sigrittana, xoll inta xol, xol aħjar u iktar flus fil-bot. U inta ma utiġa fejn fallejtu, Ila li xanka l-proposta ta'kom biex konna sippost ta' rifir ħas, kontietir ħas dawl, missa tħalli flus iktar flus fil-bot, għax tġanafu li tkompli il prezziet ta' dawl. Pero, ejjam nitkelmu u għahna nistawnajdu li sa' nkomplu nibnu skola ġdida, kol sena, nkomplu l-lestu l Inkomplu naraw kif isi restenzjoni ta' sixth form fawdeċ. Inkomplu naraw kif il-partit nazjonalista jkompli investi fulli -in, jidek li l laħjar teknoloġija għattalim. fil ħamestin liġejjin jina għataw 3,000 scholarship il-min jirit javvanza. Il-partit nazjonalista fil-gvern jikompli jizit l-stipendi prorata rata skonti zieta li jina il-ħaddima. U għallura il għaliex ma tijġu xut jitkelmu fuq dak li kapaċi ta' jekk sa ta' kem xie ħalli veru xie darba f'dan il-pajis, fuq dal-mezz ta' xandir, ikonna debattitu Mux tiġu għawnek, ti provawta tu impressjoni li fl-ħar mill-ħar dak li tuħedu, mux sajkun et jitma il-nis li għan barra s sarħan tal-mo fuq il-xor, fuq il saħħa u fuq l-edukazzjoni. Grazzi, sur Vassallo, naddi issa għal-interventi jħor mil-kellim laburista Dr. Michael Falzon. Għamil żoċ interventi pozittivi, il-bibtija għet jimxu biex inkun negativ, unħares l-ura, dikija l politika tal min minn sena mela, sen ibqa pozittif għax dal-pajis jixraq l jinn niskanta kif iġi l Edwin u l-ħabibtija għet u sajmin, u jgħajt, xajdu na setamlu, fej kontu daw l-erba ġimħat. taraw kif għatis il-voti, iktar mimit proposta għabel maħareċ il-program. Ma tana l aħna Ejja nitkel muftit, fejn hija il ġustizja soċjali Edwin inkwita ħafna donnu s-settur ta' saħħa. bil raġun inkwita Edwin. Għax il-Prim Ministru tiegħu qed id jiddaħħal il-ħlas għal mediċini Il-Prim Ministru tiegħu qed jgħid Simon għalli 1300 mediċina kemm huma out of stock le. Il-Prim Ministru tiegħu qed jammett il-falliment illi m'hemmx mediċini u li mhux se jkun hemm, anzi x'qed jgħidilhom in-nies, qed jgħidilhom Mulġi bom għant l-spizjar, imma jinsentik bis, sentik bis, dak li kiku jiswa li Dan moviment, Edwin, fejn emnu, kull għandu jikollu livell ta' jixin diċenti, għalek sen raħswom il-kontijiet ta' daw 25 u tal l-ilma 5 xie tridna namlu, xie triduna namlu. Namlu bħalkom, niftahru il-li bil-qalb biex nollu l-kontijiet tal enerġija mażra li li l tant tantu tant familji mal u Aħna l-politika namlu fin-nies. Aħna nemmnu l-importanti. Mux kif qalet kom diversi esponenti. Min intu minn fejn intu l-kuntatti tiegħek, imma fejn wasalt illum. U fejn trid tasal għadha. Dak huwa importanti. Aħna movimenti li għandna fiduċja fiż-żgħażagħ, għandna fiduċja fil-Malti Intkom ministru prominenti tagħkom jiġi jgħid. Mela jien se nafda Malti qed nikkwotaħ għadlittera. Aħna għanna fiduċja fiż żazax irridu l edukazzjoni, mela le, mela le. L-skola ċida kull-senja ta' iba, bekk għetkejl jew meta betta taħbu x-rizultat għall-litterizmu, jew betta t fakru għom, il-lisfortunatamentu najda bħaf ta' taqad, għaxin bħal-sajmen, mux jgħataw biex jitħaq bin-nis u sajmen jgħaf u jgħaf li nemmen, mela le, fil-ġit, fil-ġit tal-poplu maħtu għawċi, mela le, ma' id-dulom il-nis x-rizultat dik aħna nemmnu li t u għal kullħat. Mela le, imma f-kondizjoni t-ċenti ta' għajdullu minn nis li għatjerawna bil-prekarijat, illi ġeddu ma' autoritajiet publiċi, illi għanka skrivana bil-kontrat t-leċur t-leċur imħalsin bil-soldi. Innaqsu l-burokrazija, Edwin, xie xie nintin di? Burokrazija illi serviet ta' falfej biex taħti l-ok, Iva, għalla bus u l-korruzzjoni. Itmexxija fil-finanzi tal-pajis. Ma' tuċxajfu fuq fil-finanzi tal-pajis. U fuq ta' s-saxħa, sejraħlek moħħok il-servizz ta' s-saxħa jibqa bla'la, sedwin. Tu għax tinkwita, xħed taħseb, naħna għamlu bħal ma' ti programmi prim-ministru, Da Daw drittijiet tal-poplu maltu għawċi, kolla kemmu, dritt ta' ġustizzja, dritt li tieħu dak li u fil-ħin, u minnar ma' titkarra palieħ, saqsu għom il li moru għoddim l-autoritajiet, għaffariet nix tuqom il-koll. Ma x'nemmu iktar minn hekk Edwin, di forsi li l-partit tiegħek u l-gvern tiegħek diffiċli. Aħna nemnu illi biex tagħmel dan kollu irridu ridu għal-jom il-kol fl-imkien. Għamma għemx ta' barra u ta' anka għanka fiħdan l-istess gvern nazjonista, għem spazju għal-kulħat f'Malta għaw deġedwin. U da' u rejnieħ, u rejnieħ bħala moviment. Kem importanti l-insibu spazju għal-kulħat, l għal-provajtum biexni, maħna ħbib maġara xej. Aħna resti naħdmu fl-imkien. Għanka mjak, jek għandek il-ġit tal-pajis, spalla ma' spalla, bla' distinzjoni. Basta naħdmu għal-pajis, ja? Mux għal-kommissjonijiet mux għal kommissjonijiet moħbija. Il-prezenza tijaw ta' debi għaw fl-imkien jaxita. Jiena dejjem ħdimt, ummilitajt, l moħħok li għaw għanib għaf dan il-partijt. Dan bikaj taqsim għam Maħna nemnu il-mela le, Malta ta' għana l-koll, it-jirek dal moviment li spazju għal kullħat u dik namnu li naħdmu l-koll. Neringrazzja l-Dr. Michael Falzon, naddissa biex nistieden l-Dr. Simon Buzutti li l-interventi Iva, nir-ingrazzjak. Mela, ħalli l għom rasom daw nizzew ċaffarijiet fejn kem Michael kifu kol Deborah provaw jitfaw dubji fejn memx bżon. Il-ħol inta xoll. Aħna għadna illi ħloqna 20.000 posta xol Debi jider li ma temminix. Għawnek għandi il-Eurostat Press Release, sawa, ta' kem kienem xoll, ħames ninilu. U għawnek għandi ta' kem kienem xoll issa. Ta' kem xxol issa. Il-differenza tista tara wahdek u tara minn fejn nħolqu l-20,000 posta It-tini, fuq il-medicini bxej. Michael Falson għala darbtejn, illi li għan għat bax-bax ħlas fuq il-medicina. Jow inti ma tafx x Li naħseb il taf. Junkal għed t-prova t itħaq bin-nis il-li għandek għoddimek. Għalix bħuċ, s ħlas fuq il-medicini. Bħal ma ma daħħal nix ħlas fuq is saxħa b'dawn l-ħarħamessnin. snin ilu, kellna bil-borċa tal partit Laborista, Jek jitla l-Partit Nazjonalista, ikollok il-ħlasijiet fuq. Ma għdibtu snin ilu. ħaterġaw t-għdibu issa u koll. Ir-rispetta u l-intelligenza ta' Zidna l-kualità ta' servizz ta' s-saxħa użammajn jaxċej, s-terġaw t-tiktibu fuq nis, x fuq din tal-mediċini medicini ta' x li fil-kazijiet eċċezzjonali Fejn inti ma' sibx t-mur għal-medicina u ma' sibx. Tista' t-mur, ma' sibx għax tkun out of stock. Kazijiet eccezjonali. Tistenna ftit, sakemm kem tiġi. Jek tkun urġenti għandeg bżonna, il-lum x-ta' għamel, il-lum għed t-ixtrija. Il-lum? Dawki kazijiet biss. Aħna għed najdulek, jekk il-lum għed u mux għed t-ixtrija aħna mux għed Sawa dak li għetnajdu u dik ħlas jek għaddin tik rifan, mela l-lura għajan kunu onesti man nis. Kif qal tajjeb Edwin, meta t-neħi itxpar għaliex jina naprezza il-li f elettorali jinta ħafna xpar, jinta ħafna tajn u kol sfortunatament u dit attent biex dil-qad tajn il-li jitfawle kif għadu kif għamel Michael falson f il-program, meta t-neħi dan kollu jibqa ħħġa wahda, xinu liktar importanti għalik, xinu liktar ħaġa importanti għaddin jitatijak xinu li gbar dritt ċivili tijak biex nuza l-espressjoni li tant tħob debora. Ix-xol, dan il-gvern, ħolo ix-xol, dan il-gvern ijat u kol iwijat il-li komp aktar xol. Partit Nazjonalista daħku li gbar tijir illi inti s-sarraħ moħħok fuq ix u jekk inti x li għat tritt fitte x-xol. Jekk inti x-ħaddin il diġa għandek xol, speċalment jekk xol sebtu f'daw l-ħar ħamestin, speċalment jekk inti wijħat minn dawk il-ħamestelef il-li f'l-ħar Aħna salvajna il-xol tijak, jek intix xġenitur il-li trit aktar kondizjoni jittajba, bħal per eżempju l-siklif tkun tista tużaħ anki jekk it-tfal, jekunu morda, ra dik mux u importanti għax xol tijak biex ma titlaqx mix xol u ma sibx li għak il-nifseq situazzjoni diffiċli, jekk intix u kol anzjan. il-li inti għadek kif il-ħak tletat għal-irtirar, izda t tibqa f dinja ta' xol. Ta' unu ma' n-nis il-li jahna edin ħsib. Il-Partit Nazjonalista huwa partit illi jatik ċavetta. Il-Partit Laburista sfortunatament huwa partit illi jamillek il-ħitan. Dik kienet l-istoria u dik għada l-istoria. Il-Partit Laburista vera illi issa għamel reper sabiħa jippakkeġġa li l-unnifsu f-rapper sabiħa, juża nis bħal-Debora, per eżempju, li ġeħem il-Partit Nazjonalista fuq il-rapper, għal-liġ-Debora għanda ta' Nazjonalista, u għall-lura jittara kem jena sabiħ. Mux vera, Debora. Mux vera. U għall-lura jittara kem jena sabiħ, imma kif tiftaħ il-rapper tafxissi pil-Karmen Uvella li kitiblek il programm elettorali u kien fil-parlament meta jinkelli seba' snin. Sawa, jissip il ledward ċikluna illi. Edward ċikluna illi tajċ kemm faħħar, saftit ilu, taftit tal-ġematilu, l-ekonomija taħt mintof, tibda trottis Is-sip il-levaris bartolo illi l-stipendju neħħiħ, debora ntħliċti protesta kontriħ, u flog għallek mur id-dajen dik il-differenza. Partit ċavetta għal-futur u l partit laburista illi miaw is-sipħajt u t-ibqa d-dihħal ġofiħ għazdaħum. Mela, nir ringrazja l-Dr. Simon Buzutin, istieden issa l-kellima laburista Dr. Deb Rashkembri biex tala dan id-dibattitu. Grazzi. Illum skoprejt li għandi uħiċ ta' nazjonalista, ma konċ naħsef li għandi uħiċi naħsef kik kolorit. Jiena naħsef finnijs li għedin jarawna. Waqt li kienu għedin jitkelmu sħabi tannaħal uħra min jaħkem kienem nis, illi bejnom u bejn kienu għedin jiejdu jekk din it-mexxija tal-partit nazjonalista daqsek eccellenti. Daqsek kif qal Edwin Vassallo mixin accomplished. Tistaw tejdu li għalfejn jien mandi xoħl, tistaw tejdu li għalfejn jien fil-prekarjat, tistaw tejdu li għalfejn jiena kontin kun nista nuhroċ kol familja fil-weekend u issa ma nistaċ, għam ħafna nies edin għom dawn Jem għafna nisa d-dinja jidu t tifelti għaj il t biex bix jikolli jell-essej. Jem min għet jajt għalfej il-missiri fil-kurutur. Jitkelmu fuq għafna f-far jidbiħ u l-na illi f-kazijiet eċezzjonali se jkunem din il-mizata. Xija mizata, jek kinti seta ti parti min hlas l-ura l-nis, għajkunem mizata fil-saxa hemm ċarter u koll tal pazzienti li għalli il li għaxar snin li għamilni għal tal pazzienti Murs, li l-pazzjenti kamet jihdu minn dan iċ-ċartar, dan iċ-ċartar, ma jfissar xejn. Ma xejn għalli il l-parti tas-saxha illi jmissu maħħan nis, min tam xer tittu b'dan iċ parti t-labur istatid, lak xaj kun mux għal xaj bċej, xaj kun jem biex biex inti taqbez il-ġurnata meta supposta ritlek operazzjoni, Dik l-operazzjoni li fil-privat bxejn. Iva, is-saxħa se bxejn. is l-naffariet li fil-manifest elettorali tal-partiet nazjonalista reġaw. Unajt reġaw, għax reġaw semmewna l-natnaq li kienet ukoll -ta kol -ki proposta fil-manifest elettorali tattu 2008 den dejt. Ima nsomma, daw uh, illi n nies xajib għaw n nies li huma mammeġajn. Għaddiju l-mixin Nis li issa għet jiprovaw i li juma relevanti. Nis li jishti u fil-kċajen taħħom biex jiddiskutu issa għabell-elezzjoni. Jena tkellim til-ġimma l-ohra maċħat sit ta' karotzi tal-linji li kienu mill-antiki u darba l oħra ser u li l-vot, għalliġi darba l oħra batu li jitra li tawni garanzija li għandija xar snin xol. U fejnom daw la xar snin xol? daħku bija darba mux xajarġaw u jinn naħseb il-li telespettaturi taħna imhafna nis li għedinu hossu l-istess ħaġa. Jiena jiddispjaċini li l partit nazjonalista qed jahdem b-sistema ta' wedi u b-sistema ta' biza. Jiena naħra li l partit laburista bħalissa bħala l partit li jistaj meċi għvern mod differenti gvern li jista imexxi lilek u jmexi li li għalħajja aħjar. Jena ma narax il-li partijt fil-gvern jem bħalissa ikollu l-aħjar interess taħna in majn Jena unek da' komda ma Michael unħosni komda fil-partijt laburista għalli fija jara u ra il-kontribut il-li nistanati ma ċo jek jien konċ nazjonalista jew mux. Jiena l darba li l ma Joseph Muscat u jiena konnaqra naqra sorpriza ma tajjena twina dajem min mal tajt ma nazjonalista u xsibtu se joħodni mod differenti min ħadni. Għalli jek għandek il-ġit tal-pajis in mind. Jiena mi għaj tista taħdem u jiena mi għak nista naħdem u mix problema u jek rridu meċuħ dan il-pajis. Aħna l-esti nibnu fuq ta' dan il-gvern l-esti nkomplu naħdmu biex intejbu servizzi li d-dġa u ma' eżistenti u naħdmu biex sieħ biex fejnaqas dan il-gvern aħna nkunu l bil-proposti. Unħedġiċkom biex taqraw il-proposti tal-partit laburista illi se juħorġu il-lejla biex fl-imkien nkunu nistaw b-entuzjazmu n-metuħu. Mela, Mela, nirgrazzja l-Dr. Deborah Shkembri, temmet ukoll dan il-dibattitu. Illi il-tema għalieħ kienet mażgula fil-fat mill-Partit Laburista il-tema Malta tana il-kol fl ma Dr. Michael Falzon u Dr. Deborah Schembri għal-Partit Laburista kena u koll il-Dr. Simon Wuzutil u l-Sur Edwin Vassallo għal-Partit Nazjonalista. Bek ġejna fitmim dibattitu dibattutu iħor, program iħor minn sensila illi jatittella l-autorita ta' xandir naturalment bitħeja l-elezzjoni ġenerali ta' ta’ marzu 2013. Grazzi tal-li segwajtuna un ilkom il-kol il lej li tajjeb